kif se tkun qedtejn lill-ambjent din l-iskema? L-iskema Irrinova Darek ħad tkun qedtejn l-ambjent billi tnaqqas l-enerġija li tintuża. Aħna nistgħu niddeżinjaw bini ġdid li jkun effiċenti, però dejjem l-enerġija li diġà qiegħda tintuża fid-djar tagħna ħad tibqa' tintuża sena wara sena. Għalhekk huwa importanti li ssir strateġija ta' rinnovazzjoni ta' dak li hu l-bini eżistenti. Il-bini eżistenti hemm dak li huwa kummerċjali, dak li huwa istituzzjonali, però parti kbira tal-bini tagħna huma d-djar tagħna. Fejn dejjem qegħdin nużaw iżjed enerġija kultant għax qegħdin l-aspettattivi tal-ħajja qegħdin jiżdiedu, għalhekk nużaw iktar enerġija biex insaħħnu, biex inkesħu u għal affarijiet oħra. Għalhekk huwa importanti li nagħmlu rinnovazzjoni ta' djar tagħna biex bekk inkunu nistgħu innaqsu l-enerġija li nużaw u bekk inkunu nistgħu innaqsu l-emissjonijiet tal-karbonju u bekk inkunu nistgħu niġġieldu t-tibdil fil-klima f'Malta u fl-aħħar mill-aħħar fid-dinja kollha. L-iskema tagħmel hija maħsuba wkoll biex timpruvja dak li huwa l-kundità fid-dar. Meta aħna nkunu qegħdin innaqsu l-enerġija, nkunu qegħdin insaħħnu d-dar b'mod iżjed effiċenti u għalhekk tkun tista' toqgħod iżjed kondu fiha l-istess fis-sajf meta nkesħu nifrankaw iżjed enerġija ma tkun konda wkoll id-dar.